Il-Little Mermaid huwa l-isem ta' pantomima bil-Malti li qed titella fl-Istitut Kattoliku mill-kumpanija Teatru Real. Dal-istazzjon żar l-atturi wara l-kwinti waqt li kienu għaddejjin bit-tħejjiet għal prestazzjoni oħra u tkellem ma' Rodney Gawci li qed jinterpreta l-parti tad-dama u li spjegalna id-dinamika tal-pantomima. Il-panto hija dina il-fairy tale li naqbdu u nkissru, nħawdu, nġebdu insomma u nadattawa biex tiffittja jew aħjar tiġi tagħmel sens fil-kuntest ta' pajjiżna kulturalment, on a social level u fis-sena li għaddiet minn fuqna sewwa. U spjega kif dan kollu jingħaqad permezz tal-parti tad-dama u fejn l-attur jiġi mlibbes ta' mara. Żied jgħid li f'pantomima jkollok l-idea tal-eroj u l-antagonistu bekk id-dama tagħti daqqatit lill-eroj biex isolvi l-problemi. Ħares lura l kif ilu jinterpreta l-parti tad-dama għal dawn l-aħħar 6 snin. 6 snin li matulhom kellu jgħaddi minn proċess tartok li jieħu satejn sħaħ għal kull prestazzjoni. Jiena għamilt satejn make-up għal 12 darba. Mistoqsi dwar meta jibdew il-preparamenti brabta mal-pantomima huwa qal li bħalma jingħata d-dilettanti tal-karnival li meta jgħaddi l-karnival jibdew jaħsbu għal ta' wara l-istess jista' jingħad għal dawk li jipparteċipaw f'xi pantomima. Jgħaddi biss 3 ġimgħat xahar sakemm nibdew nitkellmu, nibdew naħsbu, nibdew ngħidu isma' nagħmlu din jew dik jew l-oħra. Madankollu ikun hemm kollox miftuħ ħafna fil-bidu tas-sena li għaliex il-pantomima importanti ħafna illi tirrifletti wkoll dak li tiġri matul is-sena mhux biss fil-kuntest tal-arja soċjopolitika li qed ngħixu fiha, dak li huwa kurrenti, eċċetera, dak jibqa' jinbidel sal-aħħar. Gawci stqarmana kif ġieli anke bejn prestazzjoni oħra jinbidlu ċerti affarijiet mill-iskript anke biex jirriflettu kemm il-pantomima hija verament dinamika. Barra minn hekk huwa qasammana li l-pantomima timxi wkoll pari passu mal-kultura popolari. Xejn inqas l-istorja li hija bbażata fuq għall-pantomima għal din is-sena, dik ta' The Little Mermaid, imnebħa mill-film li ħareġ din is-sena. Huwa żied jgħid li din il-pantomima se titratta wkoll sfidi reali, bħas-sajd bla kontroll, it-tniġġis fl-ibħra u temi oħrajn. Għal aktar informazzjoni jew għal biljetti wieħed jista' jżur is-sit www.ktr.com.